Carmen! You are good, dear Carmen, and you will live eternally in bliss. When will that happen? When you die, of course. Fraħal ċkejken Carmel għamlet ħajjita kollha dur bħuqa Assis. Meta l-Knisja lil Carmen tabbanduna hija tilbes il-libsa metaforika tal-Assis il-ġdid u tibda tara d-dinja u lilha nfisha f'dawl għal kollox differenti. Carmen huwa l-isem ta' produzzjoni Maltija Kanadiża li nġibet f'Għawdex u li ħareġ sentejn ilu, produzzjoni li se tirrappreżenta lil Malta fl-ewwel edizzjoni tal-Mediterrane Film Festival li fetaħ il-bibien tiegħu il-lejla f'Dar il-Mediterran, il-Belt. Il-film benefika minn għajnuna permezz ta' fondi pubbliċi mill-Kummissjoni Maltija tal-Films, mill-Creative Malta u mill-Malta Film Finance. Il-Mediterrane Film Festival li qed torganizzah il-Kummissjoni Maltija tal-Films se jkun konvenzjoni annwali li se ġġib flimkien lil pajjiżi tal-Med9 biex tissaħħaħ il-kollaborazzjoni bejniethom fuq proġetti ta' films fil-waqt li jinħolqu aktar opportunitajiet ma' pajjiżi Ewropej oħrajn f'dan il-qasam. Il-pajjiżi tal-Med9 huma Ċipru, Franza, il-Greċja, l-Italja, il-Kroazja, Malta, il-Portugal, is-Slovenja u Spanja. Carmen hija mara li titlef kollox u trid terġa' tibda mill-bidu. Pierre Ellul minn Falcon Films, il-kumpanija Maltija li produċiet il-film flimkien ma' oħra Kanadiża, għalli l-produzzjoni hija bbażata fuq l-istorja vera tat-tija tad-direttur tal-film il-Maltija Kanadiża Valeri Buħaġar. Hija storja ħelwa ħafna fej il-karattru prinċipali tal-film li huwa Carmen tagħti vuċi u tagħti leħen li n-nisa kollha tar-raħal tagħha u biex jibidlu ħajjithom u jibdew mill-ġdid. Bħalma bdiet kellha tibda mill-ġdid. L-attriċi ewlenija tal-film Carmen hija l-Ingliża Natasha McElhone, magħrufa għall-irwoli notevoli tagħha films bħal The Truman Show u Solaris u s-serje televiżiva Californication u Designated Survivor. McElhone hija mfaħra mill-kritiċi u tul is-snin kisbet segwitu minn fans madwar id-dinja kollha. Is-sena l-oħra ġiet nominata għal Win Award għas-sehem tagħha fis-serje drammatika Halo. Il-film Carmen ħareġ il-ħila tagħha li tagħti ħajja lil karattri komplessi minn barra li serva biex taħet aktar ir-rabta tagħha ma' Malta. Bħalissa, Natasha McElhone tinsab f'pajjiżna biex tuħu sem fil-Mediterrane Film Festival li Pierre Ellul ta' Falcon Films jiddeskrivi bħala inizjattiva importanti u tajba ħafna. Festival bħal-Mediterrane huwa importanti ħafna li nax. Għall-ewwel darba għandna qabel kien hemm il-Valletta Film Festival u issa hemm da fej qed inġibu n-nies produtturi minn pajjiżi oħra flimkien u lan huwa li nikkollaboraw, dak huwa lan u aħna bħala kumpanija Falcon Films qed nippruvaw nagħmlu co-produzzjonijiet għax biex nikbru Malta waħedna żgħar wisq. Allura l-idea hi li nikkollaboraw u nagħmlu co-productions ma' pajjiżi oħra. U Mediterran huwa preċiżament da għax hemm 9 pajjiżi mill-Mediterran. Qed inġibuhom flimkien taħt saqaf wieħed u hija inizjattiva tajba ħafna. No one can blame you for falling in love. It is rare and beautiful. Cheers.